program tal-lum. Mux ħaniħu ħin minn ta' Mattejus. Kif inti? Jina tajjeb ħafna ġejt li bes pulit illum tal-okkazjoni. X'ħad kellu fuq suġġett serju ħafna li huwa l-miżin. Inti u tgħidha bid-daħ għax naħseb min jaf kemm tismaħħa din il-kelma, il-famuż miżin. U jien dejjem nitħaq, ġifieri jgħidu li u vera kultant qas naf nikkontrolla, imma naf kemm għal ħafna nies huwa suġġett delikat. U wieħed mill-akbar raġunijiet għalfejn anke min ikun sejjer tajjeb jaqta' qalbu għax jaħseb illi għax dak il-miżin weħel jew forsi żdied xi ftit qed jagħmel xi ħaġa ħażina jew li hu jew hi ikkundannata li ma tistax tonqos. Jiena ħi minni hekk, jiena anke ommi nagħmlu x'nagħmlu anke mill-arja neħxien u bl-ilma neħxien ukoll, mela aħna ma nistgħux naraw progress. Jiġifieri jitfgħu rashom taħt il-gillu jottina huma stess. Minħabba sempliċiment in inverted commas il-miżin. U llum ħansemmu ftit affarijiet illi verament jaffettwaw dan il-miżin. L-ewwel qabel kollox, ħanġibu eżempju banali ma dak li kun ħajjifimni. Jekk jiena ma nikol kważi xejn, ħajder fuq il-miżin, però huwa sinjal tajjeb? Le. Jiena importanti li jum wara jum nara li qed nikol biżejjed kaloriji, kemm darba tkellimna fuq is-suġġett, mhux iż-żejjed u mhux in-nieqes. Jekk oġġett irrid inżommu għat-tul ta' żmien, għax jekk jiena beħsiebni li nagħmel progress dil-ġimgħa irrelevanti mill-fatt li mbagħad qabli mill-ġimgħa d-dieħla jew minn ta' wara. Kull ma tlift reġa' ġej lura, għax rġajt mur tal-ħajja l-antika, mara jien jista' jkun nibqa' nikol daqshekk ftit u nerġgħu nibdew niklu ħafna nies jgħidulek illum qiegħda aktar weight milli kont qabel ma bdejt dil-crash diet illi fiha ma kilx xejn. Mhux hekk. Mela, però matul dik il-ġimgħa ħanaraw li nieżel il-miżin, ifisser sinjal tajjeb, ma naħsibx. Number 2, nista' nkun dehydrated jien. Jista' jkun ngħid jiena mhux ħanixrob xejn, għax kull meta nixrob jidher fuq il-miżin. Orrajt, mela ma nixrob xejn biex nitla' fuq il-miżin u jgħid li ara neħħejt 2 kilos tlieta llum. X'solvejt? Kunu ilma. Krejajt problemi, probabbilment, għax jiena ma xrobx l-ilma li għandi bżonn llum. Mela, il-miżin mhux kwistjoni ta' iktar ma jkun numru żgħir aktar aħjar, anzi. Ma sfortunatament, psikoloġikament tagħmel id-differenza li irridu nimbidlu psikoloġikament. Mawx bħalek. U llum ħanati pariri ta' x'nistgħu nagħmlu. Mela, l-ewwel qabel kollox. Min jibda għalhekk anke fuq ħafna pariri ta' nutritionists u dietitians hemm diversi nies illi jingħataw forsi il-kelma hija mhux l-ordni imma il-parir nuża l-kelma parir. Illi jibdew b'tip ta' stil ta' ikel li huwa low carbohydrates. Ir-raġuni hi illi min ikun qiegħed jiekol ammont ta' carbohydrates għoljin, di natura ħajżomm aktar ilma. Mela għax sempliċiment, again, in inverted commas, bniedem naqqas il-porzjon tal-karboidrati, mela per eżempju għal min m'għandux idea fuq x'qed ngħidu, naqqas per eżempju mir-ross, mill-aġin, mill-patata, mill-frott, tajjeb, għax naqqas il-porzjon, mela ġismu issa qed iżomm anqas ilma wkoll, għax meta naqsu l-karbohydrates jonqos l-ilma. U allura dan fil-bidu jista' jħalli ħafna, dak li jkun ara kemm sejra tajjeb, beda nieżel il-miżin. Però tajjeb ngħidu lil dik il-persuna, għal min ma ġratlux ħanippreparaħ bil-lest, għal min ġratlu jaf x'ħanajt, illi jista' jkun tibqa' tiekol tajjeb kif bdejt tiekol, però dak il-miżin weħel xi ftit. Għaliex? Ukoll ħajaffettwa jiena kemm qed niżen illum, mela jekk jiena bdejt 3 xhur ilu u llum il-ġurnata l-miżin weħel, mela jiena kumparat ma' 3 xhur ilu, jekk pereżempju neħħejt 5 kilos, ħanivvinta, illum ġismi qed iġor 5 kilos inqas. Mela l-ammont ta' xogħol, l-ammont ta' effort li ġismi qed jagħmel biex iġor 5 kilos inqas huwa inqas milli meta kellu jġor 5 kilos aktar. U ħafna jġibu l-eżempju, ħanaqbad żewġ tiflixken ta' six-pack jgħidu daw, ħalli nara jiena kemm kont titqal qabel. Ekku, għax jekk inti qed iġġor dawk miegħek ukoll, ara ġismek kemm kellu jġor aktar. Mela, anka għal fatt li inti llum irqaq, probabbilment, possibilment dejjem ħu parir mingħand nutritionist dietitian, għandek bżonn tikol anqas kaloriji għax ma għandek bżonn dak il-fuel, dak li kell ammonti li kellek qabel. Issa, għal min jaħseb illi m'għamel xejn ħażin jew differenti u għadu għalih misteru dal-miżin, x'issa jagħmel? Jien għandi parir sempliċi. Iċċekkja il-miżin kuljum għal dil-ġimgħa li ġejja, però ara jkun dejjem konsistenti. Mela pereżempju morru t-toilet filgħodu, nagħmlu bżonnijiet kollha, ħalli nkun ċar, mhux noqgħod ngħid wieħed nagħmlu li ħolleq li hemm bżonn. Eżatt, battal. U inti żint qabel ma kilt u qabel ma xrobt. Eżatt. Għal ġimgħa sħiħa
U mbagħad ħanieħdu leverage. Melek pereżempju darba ġieni 71, darba ġieni 70, darba ġieni 69, leverage huwa 69, 70, sorry f'dalka. Leverage huwa 70. Ma biex tajb għal-mezz, imma insomma, fimtu l-eżempju. Ġifieri aħna rridu naraw leverage billi sempliċement noddu n-numri division by kemm kien hemm mela jekk kien antizin tal-5 tiem, għana kemm ġewni it-total tan-numri kollha division by 5 u jiġi leverage. Għax miżin jista' jkun anke affettwat minn. Xkiet il-biraħ fil-għaxija, pereżempju, għandek min jekk hux stitiku jew le, għandek każijiet ta' pereżempju għal-mod tal-kelma xrobt iktar ilma milli suppost, għandek fattur illi ħafna nies jaħsbu li huwa pożittiv, però kif semmejna huwa negattiv, illi jekk jiena lejliet li intizint xrobt l-alkohol u forsi xrobt aktar mis-soltu, ħankun aktar dehydrated. Mela fuq il-miżin ħanider li irqaqt. Ma fil-verità x'nieqes minn xi ħaġa essenzjali bħall-ilma. U naraw ħafna figuri ta' nies illi tajti possibbli pereżempju tiżen dak l-ammont. Kemm kont naħseb 10 kilos inqas, kemm pulita, laqqas għandha xi ħam. Għax meta anke aħna għandna l-muscle tone, u għalhekk jiena u inti qed nippritkaw fuq l-exercise, mara mhux biss ħajqogħdu l-ħwejjeġ aħjar, u tipikament ma dik hija suġġetti ieħor ħadd tħoss aktar konfidenti, però wkoll li jkun qed jiġri minn ġewwa huwa illi aħna dak il-muscles tagħna nistgħu ndeskrivuh bħala dik il-power station illi għax għandha l-muscles qed taħdem aħjar, qed taħdem aktar u għal daqsan dak li kelli qed intuha qed tagħmel użu minnu aħjar mhux qed iżommu ġol istor, qed ħadmu. Qed ħadmu mhux bit-training biss, imma qed ħadmu wkoll għax dak it-training fil-passat waslek biex ikollok aktar muscle tone. U ħaġa ġib l-oħra, nsitu l-metabolizmu għal daqsant innaqsu x-xaħam u apparti fil-ħwejjeġ, anka fil-mera, ħanidru ħanħossuna aħjar ukoll. Daqshekk ħaniqfu għal-waqfa qasira u nkomplu niddiskutu u ibqgħu hemm. Pause. Miżin. Imbierek jew misħut. Vera. Eżatt, skont li ma nuċċali tilbes. Skont li ma nuċċali tilbes. U illum ħanfaw nibsu in-nuċċali ta' iktar milli il-miżin x'ħan użaw bħala tassew simbolu tal-progress. Inti l-ewwel semmejt il-muscles. Ekku. Il-muscles meta tkun qed tagħmel l-eżerċizzju xi naqra se jikbru, mela dawk ħajżdidulek pizz. Imma m'intix qed iżżid ix-xaħam. Qed iżżid naqra muskoli. Jiġifieri ara kemm jaqarraq bik. 100%. U għal dawk in-nisa li qed jarawna forsi li qatt m'għamlu training, jistgħu jieħdu eżempju bi Stef li tagħmel it-training regolari illi biex niġu bodybuilder jew niġu qisna raġel, ci vole kif jgħidu in Italjano. Qed ittini x'nifhem li hemm nies jaħsbu li jekk jitrenjaw, ġifieri l-kelma training daqshekk jikklassifikawha bħala xi ħaġa. Jew inkella aktar minn hekk il-famużi weights, jimmaġinaw li ħajsiru bodybuilder. Tajjeb nista' nsaraħ ras dak li jkun illi ħadd qatt ma sar bodybuilder biżbal, minnu bodybuilder. Jkejdilhom il-bodybuilder. Apparti li jededika ħajtu għal dak it-tip ta' training u training b'ħafna weights tqal, tajjeb it-tip ta' likel u kemm affarijiet oħrajn ukoll, ikunu konċentrati li apposta isiru bodybuilders, number one. Mela, minnaħa l-oħra, il-weight training, apparti li anke ħajiskansana li aħna jekk naqgħu ħannaqsu ċans li nweġġaw, dan huwa b'mod paralleli anke akkumpanjat mal-fatt li naqsu r-riskju ta' pereżempju pressjoni, Italjan bħaj nitkellem, diabete, mar tal-qalb, riski ta' ċertu kanser, etc. Iġifieri ara kemm qed ninvestu fina nfusna billi nagħmlu exercise regolari. U kif qed inti? Da kollu, dal-ġid kollu, jista' jkun illi f'moħħ xi nies jintilef kollu għax il-miżien weħel. Jew għax illum tlajt nofs kilo, jew għax illum tlajt 200 grams. Tiskanta kemm hawn jaqta' qalb nies u l-appell tagħna dak li hu llum. Jekk hemm bżonn, laqqas biss tużaħ. L-ewwel ġibtilkom eżempju ħawat waħda fin-numri, qedtilkom jekk illum jiena 70, ma nerġgħux nagħmel l-istess bad. Jekk jiena llum 70, għada 71, Pita għada 72 pereżempju, u jibqa' jilgħab bejn dawn it-tliet numri, l-average huwa 71. Eżatt. Tajjeb, ħalli nużaw numri differenti għax naf li hemm fuq. Kien hemm qabad miegħi. Anyway, jiġifieri jekk ħa niċċekkjaw il-miżin, tajjeb li nieħdu l-average. Però għal ċertu nies kemm ikun aħjar u jiena parir persona li suġġer kważi lil kulħadd dan, illi orajt kultant tiċċekkja l-miżin. Ma fiha xejn ħażin. Darba darba fil-ġimgħa, darba kull ġimgħatej. Però jekk dak li jkun irid jara il-progress min-naħa ta' zaqqu, hips, whatever, ħanużaw sempliċiment l-inch tape. U għara kemm sempliċi Stef. Jekk irid inkejjel zaqqi, ħandawwar jiena l-inch tape minn maż-żokra għal mal-ħofra tad-dar.
u nagħti pariri dak li jkun joqgħod la ġemba. Ħalli inti tara li dejjem, tajjeb ovvjament tikxef naqasaqek, għaddejja minn fuq iż-żokra u minn fuq il-ħobb. Imbagħad ħankejlu anke l-ħibs għal min jixtieq mela l-lusa parti tal-patata u jiltaqa' li nixtejb quddiem. L-aħħar waħda nagħtu pariri wkoll dak li jkun ikejjel l-ogħla parti ta' waħda mill-koxox. Di oħra tad-daħ, anke bejn koxxa u oħra jkun differenza? Kien ġisimna mhux l-istess, nofs parti ta' ġisimna mhix bħal-naħa l-oħra. Widnejna waħda iktar il fuq mill-oħra, saqajna waħda iqsar mill-oħra. Ġifieri biex nġib l-eżempju tiegħek, jekk jiena llum kejjil dil-koxxa u l-ġimgħa diħad il-koxxa, marelli di. Imma dik hija natura. Huwa normali li jkun hemm naqa' differenza. Tiskatta kemm aħna nippruvaw insibu x-xara fl-ġina fejn jidħol il-progress. Di bħal mentalità ta' ikun ili ħajti kollha ma noqgħodx attenta, għax f'ġimgħatej għadni ma tlifx 10 kilos, ma Alla ħares. Kif oġġett qed jiżdied malajr, ħajinżel normalment iktar bil-mod, għax aħna biex intellaw il-kaloriji daqs ta' silma. Speċjalment toqgħod tikol il-junk food u l-affarijiet il-kaloriji tilgħu sparati. Però biex inneħħuhom Alla ħares inneħħuhom bl-istess għaġla ta' meta jitilgħu għax dak ikun periklu. Mhux hekk? Mela l-appell tiegħi huwa dak, ħanużaw l-inch tape għal raġunijiet ta' dera. Però għal raġunijiet ta' saħħa, apparti check-ups regolari li għatu pari dak li kun jagħmel, eżempju kull 6 xhur, x'ċertifikat aħjar ikollok sef minn jgħidlek it-tabib aw kollox sew għandek. Eżatt. Jew isbaħ minn hekk minn kun diġà beda b'xi mediċini jgħidlu wasalna biex innaqsu jekk tibqa' sejra tajba. Pereżempju, ovvjament dejjem nieħdu parti tat-tabib qabel innaqsu xi mediċini, tajjeb. Imma apparti minn hekk għandek ukoll iċ-ċertifikat ta' kemm għandi aktar nifs, kemm qed inħossni aktar enerġetika, kemm qed nieħu pjaċir anke nilab ma' tfal u ma' tfal ta' tfal, kemm imur iktar bid-daħq għax-xogħol għax qed norqod aħjar u nqum aħjar, dawn kollha ċertifikati tas-saħħa illi Alla ħares narmuhom ħabba skużi biċċa miżin. Nafu l-istess miżin di oħra kbira l ħafna nies. Jekk naqbad l-istess miżin jinsef u ntellaw fuq il-bejt, l-istess persuna fl-istess ħin immax fuq il-bejt inqas gravità. Ġifieri ara kif aħna nistgħu norbtu l-kuntentizza tagħna jew il-progress tagħna ma' miżin. Bir-rispett kollu. Il-bieraħ kont qiegħda nitkellem ma' tabib u ma nafx kif ġiet diskors fuq l-IBS, l-Irritable Bowel Syndrome, illi tiżdied mhux ħażin anke minħabba irregolaritajiet fl-ikel, allura jkollok infezzjoni żgħira fil-musrana. L-exercise huwa bżonn bil-fors għal kull min għandu din il-kundizzjoni, ġifieri 3 darbit fil-ġimgħa. Ejja ma nħallux illi tiġi bil-fors il-ħaġa. Għax ejja nsibu il-pjaċir tiegħu l-eżerċizzju. Issa Kalla jrid neħilsu naqra minn din il-kesħa, tibda tieħu pjaċir toħroġ timxi, toħroġ tiġġogja ftit, jibda diħellaw, imma sibu l-gostu l-pjaċir tal-eżerċizzju li tridu intom. Dik ikollha sef. U jaħasra kiekum qal xi ħadd jażel iċċaqliq li jieħu gost jagħmel, issa jista' jkun jieħu gost nagħmlu bħal mal-kelb. Għandi kelb u inti għandek kelba bħal dik ġmil tagħha. Hemm min jieħu gost sempliċement imur mixja magħhom għax jafu li huwa bżonna l-kelb u bżonna lina, tajjeb. U mbagħad hemm ħafna minnu bħali u bħalek li apparti minn hekk iridu naqra sports, naqra żvok, illi dak il-ħin naqtaw minn kollox u laqgħet tiċċekkja l-mobile u tinsa kollox għax tiffoka fuq li qed tagħmel bil-mużika għaddejja b'nies madwarek. Min hu pjaċir jisfen. Min hu pjaċir jisfen, żumba Aw isfin tal-baħar ukoll, tal-pool, fil-pool. Aw ħafna minn fejn taħżel. Titissib iċ-ċaqliq li tieħu gost tagħmel. Issa jista' jkun xi bħal Manur għandu gosti ta' ċaqliq partikolari ħafna, tajjeb? Id-direttur tagħna Manur. Id-direttur tagħna nafux kif ta' ċaqliq jogħġbu. Huwa tip ta' exercise illi Manuel jogħġbu. Ġifieri hemm ħafna għażliet li wieħed jagħmel. Issa, jekk qed baqalna xi naqra ħin, Stef ma nafx qed baqalniex ħin. Xtaqt nagħmel daqsxejn anke ta' sameri żgħira għax ħafna jistaqsuna. Kif l-aħjar inqassam il-platt tiegħi? U kemm il-darba semmejni Stef illi għandek il-kunċett ta' kemm niekol huwa importanti u kemm naħraq huwa importanti wkoll. Però mhux sempliċi li ngħid inħares lejn il-label u ngħid ara mela minn dal-oġġett ħanieħu 100 kalorija u issa rrid naħraq 100 kalorija bl-arloġġ illi għandi illi qed jgħidli kemm qed naħraq kaloriji għax l-ewwel qabel kollox. Fuq il-label jista' jkun hemm mal-20% żball. Mela jekk dak fuq il-label qalli 100 calories jista' jkunu fil-verità huwa jew 80 jew 120. L-arloġġ isibu li hemm ċans li anke arloġġi sofistikati magħrufin ikunu mal-80-90% żmerċ. Ara l-evoluzzjoni kultant jiena
kolku kolli nixtieq ma nixtriex tal-arloġġ, saqta nara jien, nispiċċa. Ħanara kemm imxejt illum, ħanara kemm inħalqat kalori. Iktar maħna kalzrati bil-mobile u bit-teknoloġija, mhux għax għandi xejn kontra t-teknoloġija ta'. Ma jekk inti taf li għandek tendenza illi taqa' għal dawn l-affarijiet u li tħossok qed tiġġenera mhix ħaġa sabiħa li inti tiffissa fuq dawn l-affarijiet, ġorrhomx miegħek. Proset. U allura ħaġomorru. Tispiċċa taqaf xi depression. Ħaġomorru għall-istess li semmejna illi jiena għandi metodu ieħor illi pereżempju darba fil-ġimgħatej nitkejjel. Ħanara fiex qiegħed jekk id-dera jekk kif joqogħdu l-ħwejjeġ hija l-prijorità. U isbaħ minn hekk huwa tattiċi żgħar sempliċi illi mingħajr ma noqogħdu attenti għal kull gramma u għal kull kalorija, normalment, issa again dejjem nieħdu parti ta' nutritionist u dietitian, ħankunu fuq it-triq tajba b'mod xjentifiku. Il-platt, ejja ngħidu li floks forma ta' serki ħanaqsmu f'kaxxa jien. Dan idealment il-platt ikun maqsum f'żewġ biċċiet. Nofs minnu kollu, in-nofs kollu jokkupaħ protein. Laħam abjad, xi ftit laħam aħmar, ħut, bajt pereżempju, Greek yogurt, again f'każ kundizzjonijiet mediċi speċjalment, nieħdu pari. Baqa' mbagħad in-nofs l-ieħor. Kwart minn dak in-nofs ħajokkupaħ il-ħaxix. Iktar ma jkun hemm kuluri, iktar għandek antioxidants jgħidulhom aktar aħjar. Fuq il-ħaxix ħanagħmel pereżempju madwar marfa, żejt ta' żebbuġa, extra virgin, ħallitini xaħmijiet tajbin. Baqa l-aħħar kwart, iva hemm post ukoll kwart tal-platt għal xi ftit carbohydrate, xi ftit forsi ross, jew quinoa, jew chickpeas, jew xi ftit patata. Dejjem nieħdu pari, però dan huwa b'mod ġenerali ta' kif lok nossessjonaw ruħna fuq xi arloġġ jew għar minn hekk xi miżien. Affarijiet prattiċi normalment joħduna fi triq tajba. Proset, hi. Grazzi lilek. Triq tajba jalla nibqgħu fiha. Matteo.